Grazzi kollha li ħadmu biex din il-maratona tkun rekord, tkun suċċess. Grazzi u l-mulej birek il-ġenerozità kbira li urejtu. Somma rekord għal-maratona missju, dan hekk kif is-somma li nġabret kienet 483,960 euro. Net News tkellem ma' Robert Farrugia li huwa Head of Communications ta' Missju Malta, fejn għalinna kif bil-flus li nġabru matul 12 sija ta' maratona li saret is-sibt, ikun possibbli li jinħolqu proġetti sostenibbli fil-missjoni li jgawdu minnhom komunitajiet sħaħ u għal tul ta' żmien proġetti bħal skejjel u għalieqi. Robert Farrugia kompla jgħidilna kif is-somma tal-bieraħ li kienet waħda rekord timlih b'aktar kuraġġ sabiex jaħdem iktar. Huwa ringrazzja lil poplu Malti wawċi tal-li laqa l-appelli ta' Missju Malta u tal-li taw id-donazzjonijiet tagħhom. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Ibrin Delija żar din il-maratona u wieġeb ukoll it-telefonati u ħeġġeġ lil kulħadd sabiex jagħti l-kontribut tiegħu lejn il-maratona Missju Fest. Iwieġbu t-telefonati wkoll kien hemm diversi membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u kandidati għall-elezzjoni ta' Mejju li ġej f'isem il-Partit Nazzjonalista.